Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Welcome back, Eman. Thank you. Wara il-ħesil u l-burraxka u l-ostikola tal-elezzjoni. Ejju, konna busy, ma tantx kena. X'taħseb, xini għandek xi ħsibijiet? Ifimni. U x-xarladda jew? Il-Partit Laburista kien ħajirbaħ, voldiri. Mhux hekk deka kienet. Kienet no questions asked minn ħati, ġifieri kienet ovvja. Ħassejt li ħajkun hemm dak il-distak bejn u ieħor ukoll, ġifieri. Jien pjuttost sennejtu iktar. Le, għad beħ 15-20 jena. Il-feeling kien hemm, ġifieri kienet ovvja. Il-Partit Nazzjonalista għamlu ħafna improvements, però għad fadal il-poplu għadu ma jridux at the end of the day. Però, having said that, qed ngħidha u ċertissimu illi percentaġġ kbir tad-distak li ġab il-Partit Laburista huwa mill-barranin li importaw stess. Fil-fatt hemm kien hemm ħafna dak is-sentiment ħassejtu fuq Facebook jiena to be honest bħala ma ħadd jiena personalment ma kontx naħseb hekk imma tant kitbu nies fuq Facebook li anke Laburisti stess. Hemm xi ħaġa jiena għadni ma nafx hekk hux vera għalha imma dik għandi ħafna ritratti jiena ta' huwa ppubblikajċina minnhom ukoll ta' barranin bil-vot f'idejhom. Vote Labour, għat ngħidu Indjani, Pakistani, Afrikani, Niġerja, whatever, the whole lot. Forsi ħaniddevja, imma laqas jien ma naf. X'inhi l-kriterja biex barrani jieħu l-vot, ġifieri? Ifhem, suppost tkun illi jew ħadd is-citizenship through l-żwieġ jew hekk jew. X'inhi? Through marriage, eżempju? Jew through marriage, jew tkun ilek toqgħod għal diversi snin. Però milli jidher daw b'xi mod irnexxilhom jivvutaw. Imbagħad għamlu fass għax kien hemm 50 priġunieri li vvota. Issa ma ninsewx li di hemm min jafa u hemm min ma jafix illi inti meta tkun il-ħabs tista' tkun fuq arrest, tista' tkun il-ħabs fuq ġiex raġunijiet. Jew għax tkun is-sentenzjat, illi inti meta tkun is-sentenzjat trid ikollok sentenza ta' inqas minn 12 xahar. U di importanti 12 xahar għax 12 xahar mhijiex sena il-ħabs. Il-ħabs hija sistema differenti. Inti sena tiġi 12 xahar għax għandek ir-remission. Sewwa, sentenza biex ta' inqas minn 12 xahar biex tivvota jew nkella għandek minoranza oħra illi jkunu taħt arrest preventiv, illi huma allowed biex jivvotaw. Issa, jekk ħassaqsiri li tgħidli huwa sew illi minnu sentenzjat ta' sentenza aktar minn 12 sena 12 xahar skużawni, ma jivvotax ngħidlek le, it's not just, it's not fair. Għax inti isek qed tagħti dik l-image illi intom oqgħodu hemm insejjin illi at the end of the day they are part of society as well. Ma xi darba ħajħorġu. Xi darba ħajħorġu u xi darba kienu barra. U min huwa in charge mill-faċilità qed jifdulu l-strings il-gvern elett. Fimt, ġifieri ma nistax nifhem għaliex di ma jridux ma tistax tinbidel. Qed tifhem, imma to return back to the subject. Iwa jiena nemmen għandi diversi raġunijiet, għandi diversi ritratti illi kien hemm ħafna barranin li jivvotaw. Nafu kol każi fejn bdew iċemplu wkoll barranin fosthom daw kollha li jaħdmu l-isptar biex jivvotaw Labour u ġabulhom il-karti biex jurruhom kif jivvotaw il-Partit Laburista. U bdew jgħidulhom ukoll uffiċjali tal-Partit Laburista illi jekk ħajvvotaw il-Partit Nazzjonalisti jew il-Partit iż-żgħar l-oħra se jiġu deported. Ġildi ma qal li bniedem wieħed biss, għal William Carter Country National stess li jaħdmu ġol l-isptarijiet
U dawn huma naħseb affarijiet li jridu jiġu ċċekkjati għax inti m'intix ħalli d-demokrazija taħdem kif suppost. Ara jiena essenzjalment jekk barrani, issa mhux ħanidħol fil-mertu jekk għandix ħafna barranin. Le, dak diskors ieħor. Diskors ieħor, ma li barrani eżempju jkun ilu 10 snin jgħix Malta u qed jikkontribwixxi taħallas l-income tax bħali. Ma ssibx daqshekk problema li jivvota, però jekk vera kien hawn isu darreket isma' fa kien alla ħadd tiġi deported jew dik hija oxxenità pura fis-sens għax dawn huma nies li għandhom vulnerabilità u l-vulnerabilità tagħhom hija li jerġgħu jispiċċaw isma' jekk ma tivvotax terġa' tmur. Eżatt. Fil-kundizzjoni ħażina li kont. U il-viljakkarija mhux dik, il-viljakkarija hija li l-gazzetti kollha qamu meta ivvotaw dawk il-50 priġunier. U fuq da ħadd ma qed jgħid xejn, l-ebda gazzetta ma qed tgħid xejn, kważi, fuq da. Huwa topic. Fehmti ġifieri. Fucking jaħraq. Ejwa ma donni mela xi votaw 50 priġunier għamilna fass. U għax ivvotaw eluf kbar u hemm eluf kbar ġifieri li barranin li vvotaw. Dina ma rridux nitlu fiha għax inkunu kontroversjali. Mela inti xogħol il-media outlets huma to inform the public. U l-pubbliku, l-elettorat għandu dritt ikun jafhom dal-affarijiet. Jien naħseb this is beyond racism, m'għandax taqsam xejn. Hija fis-sens aħna nitfgħu l-fiduċja tagħna fis-sistema elettorali, ipenġu inna qisu l-ikbar don li għandna. Allora fis-sens ċertu mistoqsijiet huma relevanti. U din naħseb hija mistoqsija relevanti li għandha ssir isma' hemm xi ħaġa ħażina jew nista' nsarraħ rasi minnha jew le. It's a legitimate question naħseb jiena. U apparti minn hekk, is-sistema elettorali kif inhi, mela, il-ġiex partiti maġġuri, ġifieri l-ipokriti Kristjani daw li jista' jridu jerġgħu tal-Partit Kristjan Demokratiku u l-oħrajn is-soċjalisti. Suppost soċjalisti sa ċertu punt, imma dak again diskors jekk titnabdu m'għandix problema fuqha. Ħarġu b'dal-mekkaniżmu tal-gender quota. Issa, ħansemmija x'hija persuna pubblika bħali u rajt li sew. Sandra Gawċi ġabet numru sostanzjali ta' voti, voldi li ma tistax tarmihom daw. Di kif ma il-gender quota, l-mekkaniżmu tal-gender di ma daħlitih, ma inkorporatih. Dik hija għalija oxxata ma tagħmilx sens. Għandek partitarji, membri parlamentari issa tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonalista li daw telgħu b'450 vot. U Sandra Gawċi li ġabet id-doppju u triplu tagħhom għada barra. Jidhir li il-leġislatura li għaddit kien manka inqas minn hekk. Inqas minn 400 vot. Iva, kien manka bi 300 vot li telgħu ġifieri. Mbagħad pruvaw il-gazzetti wkoll iħamġu li aħna kull ma ġibna 170 vot. Għarajt meta minn jaf ħaddem uħunt il-riżultat ma tistax tieħdu hekk għax jiena kont unika kandidat fl-isem Imperium Ewropa li ħriġ fuq ġiex distretti, illi kien hemm ukoll kandidati tal-partiti maġġuri li bistom fil-voti għax kien hemm kandidati li kull ma ġabu 90 votu dijiet. Jiġifieri ma tistax tikkumpara inti r-riżultati ma' riżultati oħra, apparti minn hekk jiena m'għamilx bħal m'għamlu huma. Illi daw għadu jħabtu jittalbu għal voti bib huma u torti rappastizziju qassata warahom jittalbu għal voti daw 3 sa 10-11 ta' billi għadu ħabtu l-bibien daw. It-tnejn li huma apparti minn hekk għazzew il-kulħadd iċemplu bit-telefons daw, jien laqa ħabbat bibien. Li stajt nagħmilha x'in għandi r-reġistru elettorali ta' Malta kollha l-ewwel ħaġa. Dak għall-partit intitolati għalija. U kieku rrid kont inqabbad 4 minn ngħidlhom ħaqgħodu ċemplu, għaraw naqgħu ndejquhom il-daw ħajħorġu jivvutaw. B'għamil xejn, min li jivvuta jiena għad dak li ħassejt. Naħseb kont wieħed mill-iktar kandidati kontroversjali wkoll. Anzi, ara, fis-sens. Ara jien nara kull elezzjoni tivvota, ħankun onest miegħek, għax naf li ħaniftehmu, tivvota l-Imperium Ewropa qisek ma tafx l-ostjaħat jieħu. Darba ħassejt li proġettajt xi ħaġa ċara ħafna jiena. U forsi weġġatek ħarira żgħira wkoll. Għajdi. Li naħseb kont baqtlek fil-fatt darba minnhom li l-argumentazzjoni tiegħek kienet ċara u tajba. Ma kienx hemm retorika li tqanqal l-emozzjoni, ma kienx hemm li ġifieri forsi n-nies
stennew li inti tkun iktar għall-ostja tlaqna l-jom. Aggressiv. Iwa, u forsi jekk qed taħseb li forsi weġġatek short term ma naħseb long term, hija strateġija tajba ħafna. Naħseb irnexxielek tipproġetta image iktar mhux serja, ma nafx il-kelma, iktar ma isma' da hemm direzzjoni ċara iktar minn qabel. Ħanejdlek, ħaġa ma tantx kien hemm żmien fejn tażel ħafna strateġiji. Kif taf inti kont għandi kemm nieħu leadership tal-partit. U ġiet ġifieri daqshekk qasira. Bum 33 ġurnata ġifieri da. Però dak li qed tajt inti huwa validu ħafna, però jekk nieħdu l-kuntest issa għadna kemm iżemmuha li qed jiġi Belfast u issa bdew Glasgow ukoll u ġol Ingilterra l-protesti speċjalment ġo Belfast li huma akbar ħafna. Tista' tgħid in-nies bdewhom. Il-politikanti kważi laqqas anka Farage li qed jitfawwa fuq illi hu bdieħ fil-verità ma bdiex hu, fil-verità n-nies iddejqu they've had enough daqshekk. Illi police are on retreat, ġifieri di. Il-pulizija tar-Renju Unit they are on retreat ta' Ireland. Ġifieri vedremo delle belle issa kif jgħid Norman issa ħallihom ħajħawdu u jbażru. Għax in-nies iddejqu, that's it, ġifieri meta l-poplu jiġi daru mal-ħajt. Nemmen illi jagħmilha. Malta kellna għanna kif tgħid saying. Mhux Malta kellna saying, fl-istorja hemm saying, issa ħanejlek kif tappella l-Malta. When Europe sneezes, everybody catches a cold. When France sneezes, everybody catches a cold. It was like that. Illi Malta dak il-cold hemm ħadnieh 50 sena wara. Tiki, fim? In ġenerali naħseb Malta, ovvjament fuq Malta nista' ngħid għax jiena hawnhekk trabbejt u għext. Imma naħseb għandna tendenza li sakemm xi ħaġa ma tmissniex direttament ma nagħtu qisha ma teżistix. Issa, apparti minn hekk, mela is-sistema hi. Nafu li it's unfair, it promotes only il-membri tal-ġiex partiti illi ukoll daw is-sistema mluha huma. Alright, ġifieri it-third parties kollha aħna dejjem maqtugħin barra, dika tkellimna fuqha, ir-riżultat tal-Imperju Ewropa qatt li ma jistax jiġi ikkumparat ma' partiti oħra, għax aħna konna għalkemm partit ikkontestajt jiena biss fuq l-ewwel u 9 distretti għal diversi raġunijiet u ħanidħol fihom ukoll malaj. L-ewwel ħaġa kienet l-istrateġija li provajt nuża kienet illi provajt naqbad ġiex distretti u tibbombardja lilhom tutum ħassejt li kienu l-iktar ġiex distretti. Illi stajt niggejnja minnhom li kienu l-ewwel u d-9, l-ewwel għandek il-Ħamrun il-Marsa and all the rest, u id-9 distrett għandek l-Imsida San Ġwan u l-Kumplament. U nibbombardjaw lilhom għax at the end of the day ir-riżultat inti xi tridu li bħala partit bħalma ġara rispett kollu lejn Momentum. Ġabu riżultat tajjeb ħafna għal-tielet partit, però kollha baqgħu l-art. Allura provajt nuża l-istrateġija li jisma' ħanoħroġ kandidat waħdi, ħanibbombardja dawk il-ġiex distretti forsi nġibt 800-900 vot minnhom it-tnej u forsi nkun elett. Għax it's useless illi bħala partit u rajni ċara di illi 10,000 vot kulħadd baqa' l-art. Inti at the end of the day what's the aim? Illi kollok siġġu fil-Parlament. Mhux illi bħala partit tiġi t-tielet partit, jew raba partit, all right, proset ġejt it-tielet partit, what's the point imma? Xorta m'għandekx rappreżentanza fil-Parlament. Qed tifhmu l-punt, ġifieri dik kienet strateġija li provajt nuża. Ħadmet ma ħadmitx. Għadu kmieni għax kif qedlek kont għandek hemm nuħol leadership ġifieri u dik kienet strateġija li ġiet f'moħħi u provajt nużaha. Ġifieri kien hemm ħafna affarijiet li setgħu jiġu aħjar dejjem kull partit. Mhux hekk wara kulħadd taraf ukoll. Fimti ġifieri jekk tistaqsini se nkomplu triq iva triq ħadd tkompla. Ġifieri there again I'm not disappointed bir-riżultat vol dir jiena qed dak li ħassejt, emmint f'dak li qed u sentiment tan-nies kien magħna. Però meta tanalizza għalfejn ma n-nies ma jaslux jivvutaw lilna, hemm ħafna fatturi fosthom illi jien nivvota Labour tax tefaw lit-tifel għassa mal-letrina bit-10 euro sija. Fimt, dik waħda minnhom, jiġifieri l-pjaċiri għadhom isiru. U dik hija problema illi għalhekk il-ġiex partiti jibqgħu b'saħħithom kif huma, mela dik l-ewwel raġuni. It-tieni raġuni għax għandhom il-medja f'idejhom. 2.
It-telet ħaġa illi jien assolutament ma naqbilx magħha u jidher li kien hemm xi ħadd li semmi ma bħalissa nsejt min. Hija illi l-kandidati jiftħu l-uffiċini fid-distretti, mela inti qed tiftaħ il-bib ejja ħanaqduk hi. Ejja ħanaqduk, tifhem? Le, minna nfisha Ġifieri. Ejja hemm lok ta' abbuż għall-ostja ta' kulħadd ħajdlek li jiena mhux qed nagħmel hekk, imma is-sistema qisha bla ma trid. Inti bla ma trid, tantu ħatmur ħanħu ċans. U taħdem, għalihom taħdem. Għax meta tara l-kandidati illi kellhom l-uffiċini fil-raħal, fid-distretti, marru tajjeb. Mela da xi ħaġa kien hemm, u ejja. Ġifieri di jiena ma nafx kif ħalluhom jagħmluha. Di ma nafx kif ħalluhom jagħmluha. Ma naħsibx li hemm xi liġi jew xi. Mhux ovvja mhux se jagħmluha l-liġijiet mhux huma tnej jagħmluhom. Fimt ġifieri da suġġett li ħanitlu s-iktar fih il-qoddim, ġifieri jagħmluha huma tnej ovvja li mhux se jneħħuha, ma huma affarijiet illi kif tgħid ħajjeħdu minnhom huma tnej se jaqblu. Għalhekk Norman kien isejħilhom iż-żewġ prostituti lesbiċi taħt il-gvern. Fimt għax huma fejn ħadd ma tkellem minnhom fuq dil-kwota fuq ta' Sandra Gawċi ħadd minnhom ma qabeż għaliha għax it-tnejn m'għandhomx jitilfu. Fimtu l-punt kif inhu, ġifieri. Ħan saqsik ħaġa fuq di tal-gender quota. Xi ġimgħa ilu kien hemm Joseph Muscat qed jitkellem fuq il-podcast ta' Ricky. U ġi it-topic ta' tal-gender quota. U l-argument li għamel Joseph Muscat biex jaqbes għal dal-mekkanizmu għal isma' dal-mekkanizmu mhux l-ewwel darba jaħdem imma long term għax qal darba ħafna minn nisa li kienu telgħu bil-gender quota l-ewwel darba, darba telgħu għax in-nies ivvutawlhom vera. U qal dan huwa mekkaniżmu li n-nisa li qabel qas kienu jikkonsidraw politika issa bis-saħħa tiegħu daħlu u l-messaġġ tagħhom wasalu ġew eletti fil-verità. Huma ġew eletti, però in-nisa l-oħra li ma ġabux l-ammont ta' voti sostanzjali biex jitgħu mingħajr il-gender quota. Ħadu post dawk illi ġabu ammont ta' voti li setgħu jitilgħu minn partiti żgħar. Sa dak huwa. Tifhmu l-punt x'inhu? U qal long term, da bħal meta qalilna l-importazzjoni tal-barranin long term ħataħdem u ħadmet vera x'illum il-ġurnata tmur ġo postu ma tarax Malti. Fimt ħadmet vera ħadmet. Le, dan huwa punt tajjeb ħafna. X'inti kieku jkollok taraħ in isolation, il-punt jagħmel sens. Imma jekk qed tagħmel xi ħaġa jekk biex tibni knisja tħott oħra, mela allura faka povero. Fimt issa. Kieku telat Sandra wkoll. Qed tifhmu l-punt tiegħi, semmejta xi persuna pubblika ġifieri. Le, jiena Sandra toġobni bħala persuna. Nammiraħħax titkellem dak li tħossu ukoll. Ej. Sintendi, ġifieri jiena għal Sandra. U taqlaħħa fuq rasa ħafna x'tajt dak li tħoss, anka jien. Mhux hekk? Ġifieri le li hu tagħha ma naqbilx mal-politika tagħha, ma ħafna mill-politika tagħha, però nammiraħħax tajt li tħoss, right? Ġifieri aħna l-partit iż-żgħar nemmen illi kollha ngħidu li nħossu u nemmnu illi dak li ngħidu huwa l-aħjar għal Malta. Kieku aħna kellna xi introjtu personali, konna niġġojnjaw ġiex partiti kbar. Jien kieku rrid, stajt noħroġ mal-Labor u stajt noħroġ mal-Partit Nazzjonalista. Back in the day, mhux illum, back in the day. Alright, però jiena ħassejt li jiena l-ħaġa marret ħadd jixbidli l-ispak jgħidu ngħid dak li jridu huma. Jiena rrid ngħid li rrid jien. Alright. Jiġifieri u ħassejt li ċerta affarijiet ma tarhomx għax Borġ Manxi għal-kumment, issa mhux se nidħol jekk hux tajjeb jew le, dak un altro diskorso. Imma jekk għal-kumment qabżu kulħadd fuqu. Fimt, imma ħanara dak il-kapitlu, għax dak il-kapitlu jekk niftħu nista' nagħmel nikkummenta fuqu sada filgħodu. Fimt, jiġifieri is-sistema qiegħi u qabel ma jitranġaw ċerta affarijiet fis-sistema elettorali, il-partiti żgħar ħanibqgħu nbagħtu. X'inhi taħseb x'jista' jitranġa? Di tal-gender quota. Jew kellha ġieli jagħmlu argument li isma' jekk iġġib national quota għalkemm ma ġibx biżejjed voti f'distrett xorta dak li jkun. Eżempju jekk l-ADPD jew il-Momentum in general ġabu biżejjed voti mill-distretti kollha li taqbis il-kwota għandhom id-dritt ikollhom kandidat. Le, dik ma ħajtuwulna, laqasek tiġri lilna. Le, dik ma teżistix, ma naħseb kieku tidħol xi ħaġa tgħin jew. Jista' jkun li tgħin u nippruvaw, imma dejjem il-problema hija illi huma ħajqablu lek ma' xulxin huma jagħmlu l-liġijiet.
Mux Eman Cross jew Sandra Gawġi jagħmlu liġijiet jagħmlu hemmhekk u għall-konfini tagħhom biex igawdu minnhom huma. Fim di anka di tal-liġijiet hija suġġettiva ħafna ġifieri Ejju, naħseb segwej tajjeb għal. Segwej tajjeb iva. Fim. Ġifieri di tal-liġijiet u dawn huma suġġettivi ħafna ta' daw jagħmluhom. Mhux għax għandhom l-interess tas-soċjetà jew tal-poplu Malti, daw jagħmluhom hemmhekk. Hija xi ħaġa mondjali ta' ġifieri, jagħmluhom hemmhekk biex jibbenefikaw huma, biex jibqgħu huma an authority, nobody challenges them, u jibqgħu hemmhekk huma u daqshekk dak kif kien ir-reliġjonijiet u żammew poplu ignorant biex jiggwadanjaw huma biex dejjem huma jibqgħu on top illi ġara kif qed jiġri issa lill-awtoritajiet illi in-natura besqithom ir-reliġjonijiet kważi llum il-ġurnata kulħadd kemm tiswa forsi żgħażagħ tampari li jkunu fervent Catholics huma minoranza. Fimt? Ġifieri in-natura qed tobżoq dak qed tobżoq ukoll lill-awtoritajiet. U qed tobżoq l-awtoritajiet in-natura għax jiena nemmen illi n-natura hija the only law. In-natura hija l-unika liġi. In-natura maħluqa fuq in-natura u l-bniedem kellu inħoloq pass fuq in-natura. Ġifieri inti qed tagħmlu affarijiet illi huma kontra n-natura u n-natura tik iċ-ċans titranġa però mbagħad jekk tobsqok darba tobsqok. Tas suġġett vera jogħġobni jiena. Anka jien għandi ħafna. U ma nafx fis-sens jista' jkun għandi counter argument għalih. Għajli. Għax jiena naħseb li dak li għamilna ċiviltà hija propju li nafu niksru r-regoli tan-natura. Kompli. Jiġifieri aħna mmorru kontra n-natura every step of the way. Il-bniedem hekk sar. Imma naħseb hemm affarijiet li jgħinuna jekk immorru kontra n-natura. Bħal pereżempju? Eżempju. Da mhux qed ngħidlek illi noqogħdu bil-werqa ta' quddiem wara. Imma. Le, għalkemm mhux. Don't take it far ejja kam. Imma anke eżempju jien farming huwa kontra n-natura sa ċertu punt. Għax mhux qed tħalli n-natura titla' fejn titi, ħatejdli. Għandek ħafna għandek inti trabbi annimali dejjem ġogaġġa biex imbagħad eventwalment flok tikkaċċja tiklu biex toqtlu, anke l-mod ta' kif nikkomunikaw kontra n-natura għax. Mela, għax qatlek tal-werqa wara u quddiem. In-natura erwin batitek, il-ħajja tista' tgħixha kollha liebes, però erwin ħaterġa' tieħdok. Jiġifieri d-durba fejn iddur, in-natura li ħantik eżempju. In-natura salvaġġa, però organizzata wkoll. Di li noqogħdu ngħidu jekk ma jkollniex liġijiet niġu ġungla mi veru xejn. U dan huwa naħseb dan huwa il-fulcrum tat-topic bla liġijiet u bla reliġjon. Il-bniedem isir fucking qattil egoist u moqran. Mhux veru. Għax huma jużaw l-espressjoni nsiru ġungla. Ngħidlek, in-natura tnaddaf. Jiġifieri min kellu jbati ħajbati. Survival of the fittest. In-natura hekk taħdem. Survival of the fittest. Però mhux insiru ġungla mhu veru xejn, dejjem bħal meta dejjem. U diqlajta kemm il-darba jiena, speċjalment qabel, illi fuq il-kwissjoni tal-armi. All right. Fuq il-kwissjoni tal-armi. Tajli x'għandu x'jaqsam, ħantik eżempju. U ma jgħidulek, mhix hekk, kulħadd armat. Insiru ġungla, mhu veru xejn. Ir-Rodezja, u di saqs il-norm minnu jgħidilek u issiba documented ukoll, il-women, in-nisa, kienu joħorġu kollha armati jixxu l-groceries. Għaliex għax il-liġi ta' ħaddieħor kienet illi jekk mara marret tixxi jaqbżu fuqha. Fimt? Dejjem armati. Kien hemm xi crime rate mola Ġesu Kristu ir-Rodezja, anzi kienet pjuttost baxxa. Għax inti awtomatikament meta bniedem taf li inti jiena naf li inti armat, jiena noqgħod attent lilek x'nagħmellek. Mhux ħanieħu ċans illi nagħmellek xi ħaġa mbagħad jara l-alka xu solvu tjolja. Għax jaf jissolvaw jaf le. Naħseb l-argument tagħhom hu lek jiena u inti armati u nużaw l-arma fuq xulxin. Eventwalment forsi jinnaf x'għad biex jaqbes għalija x'għad biex jaqbes għalik għandit tinfirex ħafna dak u l-argument kontra l-armi. Le, jiena nemmen illi huma mela
armi illum, apparti dawk li għandhom il-licenzja li bħala collector jew Mhix hekk. target shooting, whatever. Malta ma tistax ikollok open carry, jew concealed carry. Except il-pulizija. Issa. U l-AFM, ma l-AFM għandhom fil-compounds tagħhom u fejn ikunu pulizija jista' jidħol illum taraħom ikunu għadhom ħarġin mill-akkademja ta' ċuqlajta hemm. Imorru la sa jirreġistraw għal jgħodu jixxowjawlek biha u ħafna minnhom daw ġifieri Glock 17 ġifieri jkun itqal minnhom għax id-duty belt taraħ nieżel jipprovaw jirraġġawh. Qed tifhem? Jiġifieri imma ħalli dik. Daw il-lasa jmorru jiffirmaw għalja jirreġistraw u jippassiġġaw hemm biha ġifieri. Biex jorik awtorità. Mela i qiegħda biex inti iżommu l-awtorità għalihom, inti you can't have arms. To keep them in control. Qed tifhem il-punt ta' tluq tiegħi u fejn ġej issa. Illum to keep them in control għandhom l-armi. Fimti fi aħna għandna l-armi inti ma tistax inti ġaħan inti tajb biex tħallsilna t-taxxi biex neħdu l-paga aħna inti joqgħod hemm ħares lejna biss ma tistax tkun armat barra. Tifhem għax hekk spiċċat il-biċ. Jiena conflicted fuq dal-argumenti ġifieri. Minn banda isek l-ewwel darba li taħseb fuq u face value tajt il-libba l-ħares kulħadd armat, xiġri naf jekk noffendil xi ħadd għax ħareġ li mill-karozza. Min ikun armat u di qala ħadd ieħor f'intervista qabli issa reċenti, semmejni ftit ilu mhux se nsemmiħax. Taħseb li ġib responsabilità? Iġib responsabilità ikbar. Jien ta' fej jifqal moħħed l-argument. Jiena personalment ma nħossx li għandi nkun armat, però jien għandi tfajla tiegħi inqas 5 feet, hija petit ħafna fraġli, di ġifieri jekk xi darba jiġri xi ħaġa fit-triq m'għandha ebda mod kif defendi li Dik hija oħra illi dejjem xtaqt naqla. Għalfejn in-nisa m'għandhomx iġorru at least a pepper spray fuqhom. Jew a small knife. Ħalli ma nitlux fl-argument tal-firearms. Għaliex? Issa, kemm il-darba smajna, issa ftit ilu waħda partikolari, tfajla ġiet gang rape minn grupp, ġifieri x'fiha ħażin di. Jiena qatt ma smajt każ li bniedem qatt ma jispara pepper spray hekk, għax sempliċement ħli forsi xi tifel ikun għadu żgħir biex dak. Efhem, eċċezzjonijiet ħassib dejjem f'kollox ma tistax toqgħod fuqhom. U oħra, dak li trid illum issibu. Ġvedi li għadu jibbenjaw ma tistax ikollok hekk, ma tistax ikollok hekk. Jaħdulek pepper spray tmur u jumej wara jkollok 10, ġifieri. Alright, di li nippruvaw nibbojkotjaw l-affarijiet. U da, illum ġurnata ma taħdimx għax bniedem iktar ma tibbojkotjawlu xi ħaġa iktar irrida, dik in-natura tal-bniedem. There again. Fimt, in-natura tal-bniedem jekk dan hu minna meta kon żgħir, jien tal-inqas sekund. Ommi tmissix dik. Nara x'nagħmel biex immissa. Biex nisfida. U li ġiet l-istess, iktar ma n-nis tajdom tagħmilx dik, ma jistax ikollok dik, iktar ikollok. Ixek ħajkun hemm min ikun irid dak l-oġġett għax huwa perceived bħala rari u. Fimt, ġifieri di, però di derek jien tfassalna għall-punt, tatlu għall-punt illi ġiet għalfejn għandna nobduhom. Għax dawn at the end of the day they are man-made. They are man-made, daw għandek ġiex rappresentax inti biex tibder il-kamra, biex tibder il-Kostituzzjoni rrid ikollok tuters tal-kamra. Issa, mela daw fejn jaqbel lilhom jingħaqdu daw. Jaqblu. Taħt il-gvern tal-istess daw f'ċerta affarijiet. Fim? Issa, jekk huma magħmulin mill-bniedem, għalfejn il-bniedem jiena bniedem bħalhom. Għalfejn għandi nobdi dak li għamel bniedem ieħor. Dajet jiftaħ it-triq ġifieri għal għax ħankun forsi fucking elitista, ma mhux kulħadd għandu l-fakultà li jinterpreta meta liġi hija ta' benefiċċju. Kif eżempju, da tal-armija argument perfett. Klassiku, eżatt. Nafdal kulħadd bl-arma jien il-lost naf. Ħanejlek minn irrid arma biex għamil xi ħaġa biha, iġi. Oh, ja veru minn banda mhux hekk mhux liġi. Ġifieri min irid jagħmel xi ħaġa ħajamilha. Ma jinteressax mill-liġi. Però there again l-argument tiegħu illi ħantikom eżempju klassiku, ħanati eżempju klassiku. Mela, ħammur lura
fil-40s issa, kulħadd jaf, ġifieri World War II għaddejjin il-gwerra n-nies jinqatlu n-nies għaddejjin, mhux se nidħol fil-mertu min kellu raġun u mhux ma kellux raġun, għax dak suġġetti ieħor għandna suġġetti x'niddiskutu mirko jekk. Ġifieri da. Imma l-Ingliżi kellhom problema. Ma setawx ikunu jafu il-Ġermaniżi kif qed jikkomunikaw bejniethom. Kienu jafu kif, però ma setawx jenkriptjaw il-messages tagħhom. U hemmhekk daħal bniedem matematiku tista' L-Enigma Machine. L-Enigma Machine proset. Ma kienux jafu di. Kif ħajkisruha? It was unbreakable. And it was unbreakable sa ċertu punt. Mela, huma kisru l-kod għax kienu ignoranti sa ċertu punt. Eżatt. Issa. U kien hemm dal-grupp Bletchley Park, Ingilterra, Bletchley Park. U tfaċċa dal-Madonni mathematician brillantissimu, bravissimu li tista' tgħid illum anke il-kompjuter bis-saħħa tiegħu xu sa ċertu punt iddiżinja l-ewwel kompjuter ta' dak iż-żmien. Fimt Alan Turing. Fil-fatt illum għatam il-xismu dak li jgħidu Turing test biex. Il-Turing test. Però dan Alan Turing, anzi ħaniġi għalija iktar l-aħħar, ħanat il-perspettiva. Alan Turing irnexxielu mhux mal-ewwel veru, imma rnexxielu jibbrejkja l-Enigma Machine kif taħdem. Il-codes kollha Ġermaniżi li kienu qed jibgħatu il-Ġermaniżi, l-Ingliżi kellhom aċċess għalihom minħabba Alan Turing għax he managed to break the Enigma Machine. Kulħadd jaf, anzi mhux kulħadd jaf, min jaf l-istorja jaf l-Ingliżi although kellhom l-imperu, però riżorsi ma kellhomx. Sa ċertu punt, għax isom bdew jitilfu, bdew jaqalaw il-Ġermaniżi kienu jgħatuhom ikaxkruhom mill-Ingliżi fil-bidu. Tal da fil-faċċeċ kemm il-darba tallab l-Amerikani biex jitlu, mbagħad daħlu bl-isbal kardinali nemmen jiena ta' Pearl Harbor li għamlu l-Ġappuniżi għax naħseb kieku l-Ġappuniżi m'għamlux Pearl Harbor. Nemmen li l-Amerikani ma kinux jidħlu. Kienu qed jgħinuhom xorta u hawnhekk. Kemm hemm differenza. U hawnhekk jidħol fatt importanti ieħor. Ħanajduna ġa suġġett għax niddevjaw. Jidħol punt importanti ieħor. Li kemm Churchill u kemm Roosevelt it-tnejn kienu fil-Mażonerija. Ma nafx ta' konx tafa di. Ejwa. Allura they had an alliance illi iridu jgħinu li xulxin. U kien jgħinu għax kien ibelu at a fraction of the price, un bad beda jtieħ, u bad kif il-Ġappuniżi għamlu Pearl Harbor, insomma, and so on and so forth, l-Amerikani daħlu. Anyway, to return to the subject. Dil-problema li kellhom l-Ingliżi, illi kif ħaj jattakkaw u jkun jafu xinu jixtieq mingħajr ma jitilfu ħafna nies u ħafna riżorsi. Rridu jibbrejkjaw l-Enigma Machine, illi rnexxielu jagħmilha to cut a long story short Alan Turing. Skoprew l-Ingliżi li fil-late 40s, early 50s, wara li rebbaħom il-gwerra u spiċċat ħafna qabel, wara kemm salvaw ħajjiet, ismaħ diftakara kemm salvaw ħajjiet minħabba Alan Turing, x'għamlu? Saru jafu li he was homosexual u tista' tgħid kisruh da qatluh tista' tgħid, alright? Kif snin qabel għamlu l-Oscar Wilde. Oscar Wilde storja differenti. Ta' min jgħid forsi ma jafx l-omosessualità kienet illegali. U il-punishment tagħha kien chemical castration. Eżatt. Li kien proċess li huwa tortura prattikament u sens. Eżatt. Issa. Mela dar rebbaħhom il-gwerra, però liġi ta' dak iż-żmien kienet chemical castration. U qatluh tista' tgħid farkuh qatluh. Bażikament huma qatluh ħajja noqogħdu sejrin il-punt ta' tluq kien li ju ħajtu bdiet sejra lura li meta l-Ingliżi saru jafu illi dak u qatluh. Fit-2013 f'Diċembru ir-Reġina pardinjatu minn 1952 pardinjatu fit-2013. Jiġifieri qatlu bniedem għax il-liġi tgħidlek hekk. Wara li rebbaħhom il-gwerra u salvalhom għalhekk għatlek iftakara di salvalhom dawk il-ħajjiet kollha. Miljuni prattikament. Fim? Imma għax kien omosessuali għax il-liġi għaletek mela chemical castration. Iġifieri, meta l-liġi tinbidel, who's going to assume responsibility ta' dik il-ħsara kollha li saret? Għandik eżempju ieħor. Għandna eżempju f'Malta wkoll. Il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Tal-kannabis, eżatti. Ħadd ma ħar responsabilità tagħha dik. Iġifieri l-bniedem kissirtu għax kien hemm xi ħadd il-Parlament u rid jgħaddi dik il-liġi.
Qabel, għax issa tistaw da ma nafx eżatt teknikalità tagħha kif inhi għax kissirtu għax inqabad bi ftit grammi jew whatever. Fimt kissirtu, tfajtu ġewwa u għamilna show bieħ. Show bieħ, u rassibni l-pjanta jew da. Qed tifhem, u mbagħad all right. Però ħadd ma ħar responsabilta li għajlek isma' aħna tfajnik ġewwa ħantuk a compensation ta' żmien li għamil ġewwa. Iġifieri il-leġijiet da suġġett illi mhux ħajħdu pjaċir bih, u iktar ma jħadux pjaċir bih, iktar ngħid u iktar nieħu pjaċir ngħid u iktar ngħidilhom u iktar nisfidahom. Jien iktar ma kun kontroversjali, iktar nieħu gol. Imtax da suġġett naħseb illi ħadd ma tkellem fuq. Le, ħadd ma jaġġarda. Fim, tiġifieri ma konċett ieħor klassiku eżatt tara pum. L-internet. Mela tfilna, mhux se nidħol fil-mertu min kellu raġun, il-punt tal-istorja ħanejt jiena biss. Mela il-laburisti jiddefnuhom il-matab. U milux marċa li bovri l għamillhom il-ma tax-xita hekk għadilhom orrajt maħfurin intom din il-ġenna. Fim, tiġifieri illum hekk, u mbagħad tgħaddi għada hekk. Jiġifieri kemm huma tajbin daw il-liġijiet, kemm verament daw huma għal-ġid tagħna, x'huma keduna għal-ġid tagħkom. Fimt għal-ġid tagħkom anke tismagħhom jitkellmu hemm, però mbagħad l-ipokrazija ra fejn li kif tidħol il-qorti. Ikollok il-kurċifiss fuq, tgħidlek wieħed fuq u ħol ġurament tara, mela inti qed tuża l-kurċifiss meta l-Bibja qalt lek, mhux se nidħol f'kunċett ta' Bibja insomma, però tgħidlek illi meta Kristu kellu l-Madalena u għamillhom minnu ħadd jitfa' l-ewwel ġebla. U mbagħad huma bil-kurċifiss ara x'ipokrazija ta'. Ara x'ipokrazija, mela inti qed tuża storja Bibja busa l-ġurament. Meta waħda mill-prinċipju fundamentali tal-Kristjaneżmu huwa there again mhux se nidħol fih illi inti ma tistax tiġġudika tipol ħadd ieħor. Però huma bil-kurċifiss fuqhom, What does that even mean? A divine right? Għandhom a divine right daw? Malta saru ġustizzi kbar, jien niftakar fi żmien Gonzi ġifieri ma tħallas il-kont tal-VAT il-ħabs ta'. Jiena naf nies vera niddeqnu bħala kelma ma nies li għamlu suicidju minħabba kontijiet tal-vat ta' fakjena għalma Għax huma lejhom. Ma tagħmilx. M'għandhom rispett. Grazzi tal-lum ma dix issir. Imma ġifieri inti persuna ħafna minnhom naf każijiet jiena mhux għax evadew it-taxxa, jekk għandek business u marħażin. Marħażin. Da jitfawk fl-istess ċella ma' nies li jagħmlu crimes violenti. Anka l-ħsara psikoloġika li ssir lek hija kif ħadd irrepara, x'ħatajlu ħatek ħuċek 20,000 euro ma ġara xejn ta'. Jien semmejtlek l-argument ta' flus għax tajtek eżempju. Fil-verità ma tantx pensi ieħor tista' tagħti. Għax il-ħsara tkun saret. Ħantik eżempju, mela. Ieħor għax jibdew ġejjin jien mbagħad jien la nieħu noti ma nieħu xejn anke fid-dibattiti meta kont ikun fuq id-dibattiti. Mela. Hija kważi tista' tgħid f'kull pajjiż huwa illegali li toqtol lil ħadd ieħor. Rajt li sew ġifieri. Però mbagħad il-pajjiż irid jiddikjara gwerra u joqtol miljoni ta' nies innoċenti. Mhux hekk biss, il-pajjiż jista' jgħidlek isma' għandek bejn 16 u 25 joqtol fisimna. This is crazy, man. Di x'moralità bażwija għax kien hemm erba' għaddew dal-liġijiet illi. Mela inti, what's the point? Illi tippreserva ħajja? Jew tippreserva ħajja biex iżżomm l-awtorità. Ġifieri inti għax bniedem, there again, mhux qed ngħidlek punt ħażin jew punt tajjeb jew għandu raġun jew ma kellux raġun, dak huwa jekk trid nagħmlu. Le, mhux hekk aħna qed nagħmlu il-xismu, id-dilemma. Jekk tridu nagħmlu podcast ukoll fuq il-liġijiet nagħmlu kollox il-kodiċi kriminali rajtu 3 darbiet kollu, jiġifieri nikwota għalek minnu m'għandix l-ebda problema. Però l-punt hu illi inti biex tippreserva ħajja bad bniedem il-ħabs. Għall-argument, hemm ukoll f'ċerta pajjiżi fejn għandhom il-pina kapitali. Mela inti għax il-moralità tgħidlek, isma' dak ma huwa ħażin li toqtlu, però inti biex tagħmel kumpens għal dak li qatel toqtol lilu jew ħadd ieħor.
Ġifri inti. Imma n-nis possibli daw la fajt ma jikwexxinjawhomx. Le ma jkwexxenjawhom. Imma għaliex? Ma jkwexxenjawhomx. Ara jiena nħoss li meta il-mistoqsija ma jkollix a clear answer, in-nies ma jistaqsux. Mhux kulħadd ovvjament qed naqbdu statistikament. Ħanejdlek, u din għandi kun semmejnija meta konna barra. U fil-fatt hemm ktieb Credo is being republished ta' Norman u għandu chapter interessantissimu ħafna. Individualism is the cry of the future. Għax illum il-ġurnata kulħadd kollettiv, kulħadd jaħseb mill-lenti tas-sistema. Illum il-ġurnata minnu individwu bħali illi jistaqsi dal-affarijiet, illi jaffronta dal-affarijiet li ma jiddejax ikun differenti. Jina, I'm proud illi jina li żar kap ta' partit, issa ta' li partit żgħir, orrajt, tajb, magburi biha, short, I'm very proud of it, li żar kap ta' partit fl-istorja ta' Malta. Ej li fej kienaw ġuvni għaddiendu, zazuħ 24 sena li ħar responsabilta ta' partit, ħareċ jikkontesta għal dawk il-ġganti kollha, sfidaħħom ġew wiċċhom, ma jiddejjax, u l-lum jgħataw nitkellem qoddimek fuq suġġett kontroversjali ieħor. Ma non-existent illum, kulħadd jibża jistaqsi. Is-sistema. Dik ostja, n-nies jibżaw jistaqsu, ara kemm problema ostja. Jibżaw għax illum il-ġurnata s-soċjetà u s-sistema kif ġabuna, illi l-bnieda maqqas biss għandu ħin jaqra ktieb. Iġifieri inti jien pereżempju meta naqra l-Nietzsche, jew naqra l-Dostojevski, whatever, naqrah u għandi nofsija jiblaħ hekk qisni. Kif tgħid, nipproċessa u nirrifletti fuq dak li nkun għadek kemm rajt, fuq dak li nkun għadni kemm rajt. Illum il-ġurnata kemm hawn nies jistgħu jagħmlu għadi minħabba is-sistema li ġabuna fiha. Illum in-nies jirraġunaw jiena qiegħed hemm, irrid naħdem għax hekk qalulna nibqa' ignorant, ma jkunux jafu li qalu nibqa' ignorant. Alright, nobdi l-liġijiet għax hekk qalulna, alright, għax hekk imrobbin, għax hekk ma nobdihomx immur il-ħabs, alright, u daqshekk. U l-gvern ħallih jagħmel li jrid bina, ma nistaqsux, ma nkunux nafu, ma niċċallenġawh. That's it. Għax hekk niċċallenġaw immur il-ħabs. So bloody what, go. Jagħmellek pjaċir għax kollok iktar ċans taħseb. U ċans taqra tinforma ruħek, use the system against him, stupid. Having said that, mux faċli li persona mur il-ħabs ta' It's not faċli, whatever, imma. Għax hemm ħafna reperkussjonijiet sija kif tiġi perceived fis-soċjetà u anka mhux kulħadd jiflaħ għaliha ta'. Mhux kulħadd jiflaħ għaliha. No. Di l-kwistjoni tal-liġijiet hija naqra issa sekkina taqta' minn ġiex naħat. Għax minn banda aħna nafu li hemm ċertu liġijiet li jsiru huma totalment għal kontroll. Eżatt. Jena li klassika liġi għal kontroll hija di tal-konsum tal-kannabis. U 3 pjanti u iktar minn fis-sens just edha hemmhekk biex literalment dak li kun qed tgħidlu isma' Alla jennek manda. Jekk ngħidlek 3 pjanti għala bebżobbi. Ma jinteressanix. Dak ketlek jien u hekk tobdi. Tistaqsix. Mill-banda l-oħra mbagħad hemm l-argument ta' il-liġijiet hemm bżonnhom. Alright, naf biex ġej, kompli. Għax fis-sens. U dak huwa forsi l-argument. Il-bniedem bla liġijiet, di semmejni ftit l-ewwel. Inti targumenta li le, ma l-bniedem bla liġijiet, soċjetà tikkollassa minn liġijiet? Le, ma nemminx li tikkollassa le. Diment li jkollok soċjetà, mhux kif qegħdin issa multikulturali, Mhux kif qegħdin issa, ġifieri għax ġlied ħajkollok. X'differenza tagħmel hekk kunx multikulturali? Tagħmel differenza għax il-bniedem ir-razzezz differenti huma differenti. Imma ir-razza jew l-kultura differenti? Eżin. Kompli, saqsi. Jekk inti għandek, issa ħankun kontroversjali ma Aħjar. Jekk inti għandek Ewropew tipikament kattoliku u għandek Ewropew li huwa Musulman. Li essenzjalment huma l-istess razza, imma prinċipji totalment differenti. Totalment differenti. Mela,
biex tkun u da żball li naħseb jagħmlu il-lemin illi ċerta partiti tal-lemin illi ir-reliġjon mhux razza. Inti tista' tkun Musulman u tkun Malti. Tista' tkun Kattoliku u tkun eżin. Interessanti di. Fimt? Jiġifieri ir-reliġjon mhuwiex ir-razza, ir-reliġjon huwa setta prinċipji, setta filosofija, setta way of life li jista' jgħaddu tagħhom kulħadd. Except Judaism. Judaism, you need to be a Jew. Ma ħalli dak għax dak suġġett jaħra, mhux qed nibdeq nidħol fih ta'. X'inna nagħtiha nidħol fin-nar. Imma il-punt mhux dak. Ġifieri dik irridu nagħmluha ċara li inti tista' tkun a pure European and you choose to be Muslim. Fimt, ġifieri that's a way of life, that's a set of principles that you can adapt, and that's another story. In-natura ma tagħtekx ir-reliġjon, in-natura ma tagħtekx reliġjon. In-natura tagħtek, in-natura tagħha. That you feel at one with it. Fimt, il-bniedem jiddefendi ruħu kif jagħmlu l-kreaturi kollha tan-natura. Alright? Illi u bla affarijiet l-oħra li tatna n-natura. Fimt, nirraġunaw kif tatna n-natura illi inti fej tħossok meddet mhux kif jgħidulna l-liġijiet ma tistax tiddefendi lil nifsek ċempelli l niġu waħda, tittar għandhom xkarozzi biex jiġu l-ewwel ħaġa, waħda daw. Qed tifhem, ġifieri hemm ħafna problemi, però to return back għas-sugu vera, ġifieri mhux minn nagħmlu fit-teknikalitajiet tas-sistema tagħhom qas biss tinteressani. Naf ħafna fuqha ma tinteressanix. Illi bniedem he feels at one with nature. Jiġifieri, il-mistoqsija tiegħek kienet kif jistgħu jikkumparaw flimkien. In-natura ma tatniex reliġjon, jiġifieri if you want to be at one with nature jew ħaġa li rridu nitfgħu għal kif tgħid. Fil-ġemp huwa reliġjon. Fim? Naqbel. Semmet naqbel żgur. Di li pereżempju meta tara tosserva n-natura sew, hija strutturata. In-nemlu joħroġ jiggederja l-ikel, jidħol fil-bejta, huma hemm il-predators li jattakaw in-nemlu ċerta tip ta' safar u ċerta tip ta' setti oħra. Veru. Imma that's nature. Survival of the fittest. Din li noqogħdu nipprovaw nipproteġu l-kulħadd. It's impossible. U din il-problema li ġabitna fiha llum, illi din il-problema tal-inklusività di li kulħadd ugwali, illi ma tista' tmissil ħadd, ma tista' tweġġa l-feelings ta' ħadd. Hija anti-nature. U l-bniedem mhux qed joqgħod għaliha, qed jinduna bil-mod. Fimt? Kompli saqsi. Jiġifieri, ma nafx hekk qed nifhmek sew, jekk qed mhux nifhmek sew korreġini. Le. Jiġifieri inti issa qed tammetti li n-natura minnha nfisha mhux fair. Eżatt. Sewwa? Eżatt. Issa aħna. Life is not fair. Life is not fair għax. M'għandniex nimmitigaw aħna dik imma tru l-liġijiet. Ma tistax tagħmilha. Fis-sens għax lejm, issa kif jintużaw huwa ħażin u mod ieħor 100%. Imma l-għan prinċipali naħseb li jsiru liġijieti li toħloq fairness u ġustizzja. There again, qed tobżoq lin-natura. Inti? Ma tistax tagħmilha, ħantik eżempju ċar. Il-bniedem u li hu mhux kulħadd moħħu jtieħ biex ikun intellettwali, mhux kulħadd moħħu jtieħ biex ikun avukat, mhux kont dirrid nidħol fi oħra. Mhux kulħadd, it's genetics. U di xi ħaġa suġġett li ħafna nies ma. Allora m'għandniex nipproteġu l-minu azzjonijiet tajba ma forsi vulnerabbli għax ma jafx. Mhux tipproteġ, stenna, mhux qed ngħidlek illi sew li sewwa t-tifel bi special needs. Le, mhux qed nidħol. Le, mhux special needs qed ngħid jiena, imma hawn min moħħu ħaxxej jitih cunning jista' jasal għal dak li jrid. Ma ġieli juża dak it-talent anke jekk isma' għala żobbik ħatlu xi ħaġa l dalaq wara ħadd jiena. Ma dak miskin li forsi huwa bniedem ġenwin u fucking jistinka. M'għandniex nipproteġuh bil-liġi. Imma dik tiġi mbagħad, sena għalhekk, ħanejlek, tittara ċerta tip ta' każijiet illi ħafna drabi daw ikunu għax jiena jekk ħallejt jien naf il-bib tad-dar miftuħ. Ora qabel ħadd ma kien jidħol, anzi tiġi l-ġara tħabbat tgħidlek isma' l-bib miftuħ ħalu. Illum ġara ma tafdawx miftuħ. Għax is-soċjetà ili
Voldri daw ġejjin minn ħafna affarijiet. U da li huwa tajjeb u ħażin jimmaterjalizza fil-subkonxju tiegħek, fil-konxju tiegħek ukoll. Iġifieri di li noqogħdu di tajba. Mhux qed taqbad il-kamera, vera. Di tajba. U di ħażina. Għax hekk qalulna. Però on which grounds di tajba u di ħażina? Ġifieri inti ma temminx li hemm xi ħaġa universalment tajba jew In-natura tajba biss. Għax mhix magħmula mill-bniedem. Inti kif tista' tgħid li di tajba u di ħażina? Jien mhux dik toġobni, jien di toġobni. Jiena li għad di tajba u di ħażina l-kontra tiegħek. Convince me otherwise. Mela ejja nitlu fid-dettall għax inti qed li n-natura tajba. U sa ċertu punt diki verità. Dik il-verità, l-unika verità. Allura, meta jekk jiena qabbiżli l-ostja xi ħadd u għax niflaħ noqtluq tiltu għax deq li żobbi, dak qed immur kontra n-natura jew Sena, in-natura ma tixi li toqtol bniedem għax dejjaqlek zobbok. In-natura dejjem fil-fatt anke meta tara l-Animal Kingdom, mhux għax dejjaqlu zobbu għax you hunting. Fimt? Jew għax jinqalaw ċerta disgwiti fin-natura tal-xejna u xil-Madonna jgħidula. Tas-sistema, tal-food chain, tal-food supply tagħhom. Fim? Issa il-bniedem peress li għandu l-abbilta li jaħseb jista' jmur kontra r-regoli tan-natura billi joqtol persuna oħra jinnaf violenza domestika. Jinnaf qed jaħseb li l-mara qelbitielu u qatilha. Imma naħseb hemmhekk importanti li jkollok liġi li tispeċifika isma'. Ma stenna, Derek. Minu vulnerabli ma jistax jiddefendi l-nifsu waħdu. Biex tadotta di sistema li qed ngħidlek jiena, li naħseb ma tiġri qatt. Però inti il-poplu tit biddillu l-mentalità. Għara taħna s-sistema tagħna tatna tip ta' mentalità illi mhux se tiġri overnight li nirreġettawha, tittieħu evoluzzjoni sieħa ta' ġenerazzjonijiet. Naqblu, dana mux ħat ikkonvinċi iż-żeża ta' baqra ta' isma jinnaf tagħmel xiek ta' meta di għandat minn insena u għomra kollu tagħmel hekk, you can't teach old dog new tricks. Tifhem ġifieri di through education bil-mod ġenerazzjonijiet tibda tiġi adottata din is-sistema li inti anke l-gvern jindaħallek fl-inqas affarijiet fajtek, mux spiċċajna police state anka jek tikteb kumment jottella post taraħħom ġejjin hemm biċċhom mamma ħafna minnhom libsin l-iswed taħsibhom deffiena sejfer ħallaw it-tebut daw. Fimt? Għax tibt kumment? Allura, tibt kumment, ħaxat ħali, who cares? Who cares? Das kemm jaqlaw li. Jiena ma nemminx li hemm hate speech, nemmen li hemm bullying. Suġġettiva. Bullying nemmen li hemm. Hate speech le. Fis-sens. Hate speech huwa kollox jista' jiġi interpretat. L-opinjoni tiegħek l-aħħar mill-aħħar. Ġifieri. Fis-sens ħażin li tajt jinnaf ejja noħorġu noqtlu dik il-razza kollha, dik ir-reliġjon. Ovvjament ħażin. Ejwa, imma suġġettiva. Jiena tista' tgħid li xi ħaġa inti f'dawn ngħidlek hate speech weġġajtni lili. Tifhem il-punt. Le it's a slippery slope u fis-sens. U fil-fatt jekk tara il-liġijiet tal-hate speech huma vagi u jistgħu jiġu interpretati kif iridu. U qegħdin hemm mhux għax they care about the others to exert control. Għax m'hemm xi ħaġa speċifika, tajtek jo tajtek. No, it's a very broad outline which can be interpreted in any way. All laws are like that. Fil-fatt l-avukati, jien għamilta ma' ħafna avukati, ġifieri, I know their tricks. Jabdu lek ma' daw il-broadness of things, illi
U anka ġol qorti di tidħol ta' din ta' soġġettivizmu u hekk ta' jużaw hija tattika li jużaw ħafna l-avukati, speċjalment fuq di tal-hate speech. Il-naħseb fejn jidħol a criminal lawyer, it's all about subjectivity fl-aħħar mill-aħħar. Għalfej ħatiħu bail. Taf kif, it's all about t-protect convince. Kompli tal-bej, kompli. Ġek inti eżempju għandek xaħat akkużat eżempju fiqtil. U l-avukat tijaw qed jagħmel il-kas tijaw isma' għal-bail. Ċekk allura qed jipprova jtisma' da vera forsi jagħmel hekk imma xekk u għaxek għand it-seġri dik hija l-logħba kollha. Però ma ninsewx xi kombinazzjoni tħalt fuq f'kumment il-bieraħ. Inti innocent until proven guilty. U bniedem ma tistax iżommu detained għal iktar minn ċerta żmien under arrest preventiv. Issa. By doing so, il-prosekuzzjoni tista' toġġezzjonali kif ħafna drabi tagħmel kważi dejjem toġġezzjona l-prosekuzzjoni. Fim tipprova taqbad. Xi tkun waħda mill-affarijiet li jaqbdu lek fuqha. Xi tkun, ħanejlek kien xi tkun. Illi hemm il-biża' li jikkommetti reati ieħor. Jew hemm il-biża' li ma joqgħodx għal kundizzjonijiet imposta fuq minn din l-onorabbli qorti. Fimt? Mhijiex biża' reali, inti fejn il-Madonna taf illi ħanagħmel x'kif ħanagħmel jien, pereżempju. Fimt? Dak huwa l-argument li għandu jġib l-avukati li din mhijiex biża' reali, u hekk għas għandha tkun parti mill-oġġezzjoni di tal-prosekuzzjoni. Tibża' allura x'tagħmel allura? Allura qbad warresta l-kulħadd għax għandek biża' li ċekku floqqos ħajati xaba l-mara. Inti tkun biża' reali, tkun biża' tanġibbli. Fimt? Ġifieri, mbagħad isib daw li jkunu forsi ħasra ma jkunux jaffordjaw avukati u hekk forsi l-avukat tagħhom ikun dak. Imma ma rridx nidħol f'dak is-suġġett, ma rridx nimmokja l-ebda avukati. Qed tifhem? Illi dan huwa suġġett vast, li jekk nitkellmu fuq ukoll, fimt, ġifieri oħra, il-European Convention of Human Rights, u ħanu saħħa kontrihom di tgħidlek illi il-libertà hija r-regola, mhux l-eċċezzjoni fil-każijiet tal-bails. Ċiri li tkun detained mhijiex ir-regola. All right, interessanti di. Interessanti ħafna. Aha. Mela, għax isna ġibni is-suġġett hekk xi ħaġa crime jew le. All right. Meta fil-fatt huwa ħafna iktar vast. U vera ma kif tajt. Għax dak isek. Istaki għajna ma dak. Fej jidħol. Imma kważi kollox m'hemm idur għax inti fl-aħħar mill-aħħar x'inhu tajjeb jew ħażin. Isek bil-fost tabnaħ mal-liġi bla ma trid ostja. Hemm ktieb. Rajtu jien u wasal biex nerġa' naqrah. Però tiskanta meta taqra ktieb u taħseb li nsejt ikun fis-subconscious mbagħad. Mela. Tibda kif tgħid kittieba kontroversjali ħafna Ayn Rand. Qatt smajt biha Ayn Rand. Għandha ktieb għandha tnej il-magnum opus tagħha, Atlas Shrugged u The Fountainhead. The Fountainhead, individualità sfrenata, qed tara l-Norman u għaxar darbit iktar miegħu. Dak it-tip ta' individualità sfrenata jiġifieri. U tara kif tgħid he stands out against all society. Għax l-individualità, il-bniedem li ma jkunx mal-kollettiv mal-merħla, huwa bniedem he's an inventor of something, krea xi ħaġa, żgur jew bil-ħsieb tiegħu, jew fil-fatt l-artisti kollha u l-kittieba u l-ħassiba huma kollha nies li fis-soċjetà meqjusin eċċentriċi. Għax they don't see the world through the same lens as the herd. Imma taħdem. Allura s-soċjetà tikkonsidrahom bħala eċċentriċi. Imma mhux kulħadd jista' jkun hekk fis-sens jiena naf nies li they are very comfortable li jkunu parti minn merħla. Għax is-sistema ġabitna li ġabitna bdi tiftakru dak il-film minn ta' x'il Madoff kien jismu No Man is an Island daw. Insejt kellu ballun da. Castaway. Castaway, ejwa. U da li ġabitna li l-ebda bniedem
ma jista' jkun waħdu. Fim? Meta jien il-maġġor parti tal-ġurnata tiegħi dejjem waħdi fil-librerija tad-dar tiegħi naqra l-kotba. Dejjem hekk jien minn filgħodu biex nidqum sa xi naqra jien fil-librerija naqra l-kotba. Jiġifieri tista' tgħid 90% tal-ġurnata tiegħi kuljum waħdi. U għala ħares minni ħotolli tal-lifni nkun qed naqra, ġifieri għax għalija rrid nerġa' nibda ċapter mill-bidu. Taħdem imma soċjetà fej kulħadd huwa artist eċċentriku. Le, ma taħdimx. Però s-soċjetà kif qiegħda issa qed toqtol iktar l-individwalità u l-kreattività. Dan l-eżempju li tajt fl-elezzjonijiet fil-kampanja qed illi qed iffukajna ħafna fuq il-kollettività illi kulħadd irid isir tabib, avukat, nutar, tabib, whatever, jiggradwa u dawk l-individwi li mhux għax moħħhom mhux tajjeb mhix il-kelma adattata, illi moħħhom huwa area differenti. Fim, minn dawk li da, u jkunu jridu hands-on things bħal carpentry, gardening u l-affarijiet l-oħra, mechanics u dal-affarijiet. Kważi minn sijin illum. Għax tajt li hemm l-MCAST, iwa veru, però inti suġġetti tas sekondarja xortu huma suġġetti akademiċi. Li jiena naħseb li l-MCAST hija tajba. 5 snin too late. Eżatt, diki. Illum il-ġurnata l-ispirtu kreattiv qed noqtluh. Jiena kważi ma kull min nitkellem meta naqbad is-suġġett ngħidha jidres ma jiena l-iskola lili ħxiet li 19 sena minn ħajti. Jiena jekk tgħidli mill-iskills innużallu max-xogħol minn minnhom ġibthom mill-iskola, ngħidlek hemm minni naħseb xejn ma nafx. Eżempju, il-lingwi, jiena ma kellix Taljan l-iskola, ħadd it-Taljan l-aħħar sentejn tas-sekondarja biex nifranka x'ismu tallimtu mit-television. L-Ingliż tallimtu mill-internet. Eżempju, jiena xogħli u audio visual. Għandna studju u naħa l-oħra ġifieri audio engineering, tgħidlix tallimt kollox online. Ostja. Naqra videos kollox waħdi. U jiena nħoss li kuku il-sistema ma kienx tikkejterja għalija assolutament. Kont imur tajjeb l-iskola, imma isek jien naf, isek qed telab video game. Once li inti għaddejt mill-eżami jew għaddejt bil-video game, ma mill-ċejbi għatfajta fuq l-iskaffa, s-sam billi għandi għal-madonna 14 low level, xħan għamil biħ? Le, mxek. Le, jien ara akademik li kon tajjeb ħafna. Però kien hemm dawk iġi suġġetti li kienu tnej, il-mezz u l-fiziks. Qatt ma stajt disa qed tkellimni b'lingwa li ma nafx. Issa llum napprezzhom. It's not my. Le, jiena napprezzhom mhux qed ngħidlek jogħġbuni napprezza li hemm dinja oħra li jiena ma nafx biha isni qed niskopri jiena fl-univers l-ewwel darba meta nara x'jistgħu jagħmlu b'mathematics in-nies. Il-lastja. Għax dik u jidher li kont semmejtuha ma' xi ħadd insejt minnu. Il-moħħ tal-bniedem jew juża l-left hemisphere, jew juża l-right hemisphere. Ġifieri minnu kreattiv u minnu matematiku, dik illi Nietzsche kien isejħilha the Apollonian side and the Dionysian side. Fimt? Ġifieri per eżempju, jien... Iktar toġobni l-interpretazzjoni ta' Nietzsche, għax l-oħra ta' tal-impressjoni li jisu vera n-nis jużaw it's more nuanced than that. Għax, u di Nietzsche spiegaħa ħafna fl-ewwel ktib tiegħu li kiteb illi għal xi raġuni sa kemmiet baqa he used to disgust it. U nifmu għalfej. Differenti ħafna. Birth of a Tragedy. Għandi eċċezzjonali li għalkemm kien l-ewwel tip ta' Nietzsche ma rajtx lilu l-ewwel. Le, asjana. Rajt Zaratustra l-ewwel. Nasab minn tal-aħħar naħseb. Għax iżgħar mill-oħrajn ukoll allura. U Nietzsche għandu chapter f'Zaratustra partikolari ħafna, The Marketplace. The Flies in the Marketplace. Jien meta jinżel Zaratustra mill-muntanja isipruħu fil-marketplace dak li jgħidu Malti jgħidu l-Monti. U n-nies beda jikkonsidraħhom the flies illi kulħadd jitħaq bih. Fim taħna qegħdin u inti the flies in the marketplace who sting out of all innocence. Fim flee into the solitude, my friend, for I have lived too close to the small and the miserable.
Fim dika frażi li tibqa' waħla ġo moħħi. Anyway, kont tajjeb ħafna akademikament. Però dawk is-suġġetti qatt bada pereżempju history nibbrilla għad nillum il-ġurnata ġifieri naqra ħafna fuq il-history. Lingwi wkoll, Malti, Taljan, Ingliż u just small da kelli l-Arbi wkoll. Astja. Franċiż kelli. Għandi level tal-Arbi. U ġifieri anka biex nibqa' għaddej għax lingwa jekk ma tipprattikahiex. Mela. L-Alġeżira nipprova naqraħħa bl-Arbi. Jirna xieli. Kolem xi klim jolex l-Arbi hija lingwa vasta. Kolem xi klim li ma nifhimx. Però mbagħad dictionary u whatever. Anyway, però bħal humanities, il-history, sociology, social studies fis-sekondarja, għax sociology mbagħad jiġi. Mbagħad wara s-sekondarja kont il-junior lyceum kont il-Ħamrun il-liċeo. Illi dik għamlu puddina oħra aħna konna l-aħħar eżami, l-aħħar ġenerazzjoni. Ta' Kordini jena. Ġenerazzjoni li tħajna bil-benchmark u mbagħad li għalija dak żball kbir. Bedaw diħlin kulħadd. There again, mhux qed ngħidlek li huma studenti ħżiena, huma studenti li għandhom bżonn kurrikulum differenti. That's it. Illi kien żball kardinali li jagħmlu l-Partit Nazzjonalista, dawk in-nazzjonalisti jagħmlu, ħaj gonzi. Fimt, ullum il-ġurnata msomma d-dizastru li jem titkellem ma' teachers, ġol kolleġi kolla ġviri ġol iskejl kolla. U bat ħriċ minn jem, tħalt il-higher secondary n-naxxar, għamil sentej jemmek, kelli l-English A-level, history, philosophy, un bat sociology u systems of knowledge intermediates, ġin il-history bqajt, imwaħħal miegħu. U di kienem frażi ta' lecturer tal-filosofi u bqajt niftakara, mhux se nsemmi minnu għax forsi ma jħux gost imma kont imur tajb ħafna miegħu. U waħda mill-eżempji li kien ta' u illi u ħatorbot hand in hand ma' da' suġġett ħanejlek x'inhu. Meta bniedem jgħidlek xtaq isir naf tabib u sar tabib u li ieħor tajlu inti x'tixtieq tissir jgħidlek sakranat irrid insir jien. It-slafa billi misma il-punt fej ġej. U jgħet il-nexilu jisir tabib, l-ħor il-nexilu jisir sakranazz. It-nej laħqu fej ridu, it-nej kontenti bħajjitom, għax it-nej ħadu li xtaqu. Pero s-soċieta, kifini, il-sistema kifini, ġabitna li we praise the doctor because he's a doctor. U li sakranazz, ti sakranazz jen fi tri għarak. Għalix, għax il-perspettiva li taħtna s-soċjetà ġabitna nħarsu illi dak biċċa ta' sakranazz meta fil-verità huma tnej li huma laħqu fejridu. Iġifieri il-punt ta' tluq tagħhom, they have both achieved their aim. Allora how are you going to degrade one and praise the other? Mela, jien għandi x'ismu għandi esperjenza fiha, insomma, jiena għandi 39. Allura meta kont qed immur sekondarja jiena dak iż-żmien tant kienu jippuxxjaw fuq suġġetti akademiċi li kien il-każ ġifieri jekk inti tmur tagħmel l-iskejjel ta' snajja kienu ara xoxxata, kienu l-iskejjel tal-injoranti. Mbagħad meta tibda tikber tibda tajt isma' biex tkun mastru taxxa tagħmel investiment tal-ostja fl-equipment. Mela. Ġifieri dawn huma mhux dawn fucking businessmen u businessmen li huma jekk meta jkunu tajbin businessmen ta' suċċess. Ġifieri li derrawn inħares lihom bħala meta fil-verità meta tikber tajt illa jien dak irid inkun mhux alla wara desk isnieblaħ. No mhix hekk. U aħna insertajna l-fażi ta' żmien Gonzi fej bdiet tinbena Smart City. Allura li kienu mlewlna rasna li baħa jkun hawn ġobbijiet fuq il-computers u Malta tal-futur. Parti minna da vojta. Kien falliment totali. Ġifieri aħna tant jiena mort l-Mcast tal-ICT għax tant fucking kienet kulħadd jaħseb li The prophet of gloom and doom. Li jiena jiddispjaċini xejt tant stajt kieku bdejt il-linja li bdejt issa ħafna snin qabel forsi l-hom jgħid x'imkien aħjar. Le, mhix hekk kif hemm. Ġifieri tal-iskejjel ta' snajja dil perċezzjoni li minn kien tas-sena jagħmel ix-xogħol manwali u għanjorant tant għamlet ħsara tembagħtu għallum.
biex issib il-xat jagħmellek il-madum, id-duluri Alla biex tagħmel kamra ta' sodda sora ta' nies. Ħanejdlek, Electricians, disastru, men, sorry, kawx electricians jismana, jien għadnek għamilt id-dar kien għamlu jena, Alla ma stajċ. Le, għax, ek ġabuna, ġifiri, mux kullħat, to return to the point, mux kullħat huwa wire jgħat li jitgħallem suġġetti akademiċi, mux għax ma jkunx tajjeb biex jitgħallem, minn ma jissapportilekx bil-qeda. Mux hekk. Lina jgħandi naqminna, ta' xintaran nibdantina dejja. U dika, errudu issa qabel nerġaw, għax jgħidu l kif tħol iskejl ta' snajja, naqbel, well and good, imma qabel niftħol iskejl ta' snajja, errudu ndaħlu f'moħdaw in-nies. Li min jagħmel is-sena, mhux għax ignorant, ma għandax taqsam xejn. Dak huwa bniedem differenti. Kulħadd differenti, individualità. Mhux hekk li tassumi li kulħadd ħajkun komdu bil-qeda, ħares lej l-screen flare condition todok, għaxek tmur ma strudaxxa, xil-lost għandu xaqsa, l-istess soddisfazzjon. Insomma, għan tkellem dax. Ġvi akademikament kont tajjeb, pero minn dejjem rebellus. Minn dejjem niċċellenġa l-autorità, dejjem leadership, dejjem bl-istudenti jiġru għarajja, fimt? U minn hemmhekk skoprejt xi ħaġa fuq illi anka membri tal-partiti l-oħra għadu li kemm il-darba. The gift of public speaking. Ejwa. Għattilek jien issa wkoll. Jien ta' 13 sena u jekk qed jaw xi teacher qed jismaħħa di. Kont nitla fil-quadrangle tal-iskola waqt il-break nagħti speech fuq il-multikulturalizmu. Kull jum! U min jafni, jew xi studenti li kienu, jew kien hemm xi studenti, Arab jaqbad niddaħħisna, jew kien hemm xi studenti kienu skola mi qed jisimgħu, żgur jgħidulek veru li qed jgħid. Kull jum praċiet. Ġifieri, hemmhekk skopri, jekk ma skoprejt xejn. Skoprejt li mhux biex niftaħ. Kif tgħid, I'm a good orator. Fint dik skoprejta hemmhekk jien. U kont naqla trabile ġifieri l-istudenti jisimgħu kollha bekk, imbagħad jibgħat għalija s-sur Mast u l-prefett tad-disciplina, ġifieri għax qed ninstiga l-mibeda u dan affarijiet u jien iktar giftejt iktar nittela bija nnifsi u mbagħad nasal id-dar inċemper il-Normin u jibda ejwek għallek ejlu. Ġifieri, u mbagħad nibdew. Illi darba minnhom fil-fatt għamil ġit minn ġimgħat imkeċċi. Il-lostja. Ejwa, ma rridux jidaħlu dilura u konna għamilnilhom karta dak iż-żmien. Dottor Bezzina, emi? Kien fil-hype tiegħu meta beda jgħajjar in-nies fuq l-Smash TV. U tista' timmaġina ġifieri. Insomma, tu cut a long story short ma nidħolx. Wasla marinata. F'ċerta dettalji. Fimt? Wara 8 ġimgħat imma taf kif ġifieri, mbagħad ħadd ma rid jerfa' responsabbilta. Mbagħad ċempilli Evaris Bartolo, ġifieri tajt miegħu ġol minn. Naqra ta' ġifieri kif kollok taħseb fis-sens għalihom dik kienet xi ħaġa ħażina. Eżatt. Fis-sens irrelevanti il-messaġġ li kont qed tgħaddi imma bniedem bħal dak jekk għandek personalità daqsa kbira u Ara xil-losti ħattieħ itfaw f'xi ħaġa men, tieħ xi ħaġa biex dik l-enerġija juża, dik ma teżistix fis-sistema edukattiva tagħna. Anzi inti qed tinterrompi. Eżatt. Inti ħażin għax mhux qiegħed ħalla bil-qiegħda. U minn ġifieri dik minn dejjem kienet ġofija jien. U ġifieri minn dejjem anku ma kienu jgħidu kienu jitfawili tipo you're dangerous because you are capable of influencing others. U dik li kienet ittijom ħafna fajnom lilhom. Jena per eżempju anka kont imur l-iskola, basket kodba li kienet in-Normin. Nietzsche ta' 15-14 sena da qed nitkellmu l-Imperium Ewropa fuq quddiem il-ktieb tiegħu iffirmat minn Normin miksi fil-plastik ara minn imissuli. Ġifieri ta' 15 sena kont diġà espost għal ċerta litteratura li ħafna drabi kien tiġi read l-università. Tiġi studjata jiena kont exposa għal dawk l-affarijiet ħafna qabel. U anke teachers kienu jgħidu li ġifieri qatt ma tqajna ma' xi ħadd hekk.
Imma anyway, to return to the subject. Ħan saqsi kurzita mela. Inti kont junior college? Ejja, le, junior college le, l-higher secondary kont. Għax kont sen saqsi kiena, allura qatt ma tħajjar xek xi palis SDM jew Għax dak iż-żmien il-higher secondary ma kien hemmx, ma nafx kif qiegħda issa s-sistema. Ma nafx minnu. Imma anke hemmhekk ġifieri kont kontroversjali wkoll. M'għandix dubju. Ġifieri dak, tista' timmaġina. Sent għadek għamat xi ħaġa l-istja naħseb qatt il-musmar fuq rasu. Kont perikolus għax tista' tinfluenza. Tal-oħrajn. U dik kienet ħafna drabi kienet tkun miktuba bħala raġuni għalfejn kont inkun sospiż. Ma kontx inkun sospiż għax nibbulja l-ħaddieħor jien. Ma kontx inħallihom lixxa min jipprova jmissni ġifieri, però ma kontx naqbad ma' ħaddieħor. Però ir-raġuni ħafna drabi għalfejn kont inkun sospiż kienet tkun dan nejk tagħhom. Fimt li qed jinfluwenza l-oħrajn ħażiena u l-affarijiet. Illi fani li naf u ħanejda. Ma kienx hemm dik l-iskola fej dergħem mhux se nidħol fil-mertu fej taw dak l-istudent ta' dik id-daqqa ta' sikkina. Il-headmaster li hemm hemmhekk kien il-bniedem li dejjem jissospendini għax ngħid kontra l-multikulturaliżmu. Ironikament. Ma nafx kienet li xo onestament, naf li kienu t-nej barranin bejnietom, imma kakuj kollok taj l-dettalji xenu ma. U issa mux ħanetħol fi għadik, imma ħalli għadik, just to point it out. Mela, il-multikulturalizmu. Għax l-ewel isna bdejnieħ. U issa, mela, ħanara kif ħanifrejzja biex anka għalik tkun ċara. L-ewwel saqsejtek u tajtni eżempju ma tista' tkun Musulman tista' tkun Ewropew. U semmek sa ċertu punt għadna qisu compatible. X'jagħmel allura? Mhux compatible għall-aħħar imma xorta huma setta valuri differenti, però kompli. U dak il-ħin konna qed nitkellmu fuq li n-natura hija t-tajba u jekk immur promoru kontra n-natura ħanfal. Diżastru. Għalfej razza soħra jmorru kontra n-natura allura, fis-sens it-taħlit tagħna għalfej huwa kontra n-natura. Mela, jekk inti tara l-Animal Kingdom kollu, tinduna li the lions stay with the lions. L-insetti ma jidħlux fil-sistema ta' kif ta' kif how the mammals and the lions rule. Kulħadd għandu il-biċċa tiegħu. Xi ħoħsieb u x'jagħmel. There again, in-natura hija xi organizzata ħafna jekk tara pereżempju speċjalment il-kingdom talents kif jaħdem, in-nest kif jibnu għalli kulħadd għandu l-rwol. Impressjonanti hu. Anke n-naħal kif jaħdmu, ġifieri the colony actually, not the kingdom. Kif taħdem illi hemm il-worker ants, hemm il-soldati, għandek minn il-feeders, il-feedja u l-queen. Ġifieri hija xi ħaġa interessanti ħafna. Ġifieri nemlu ħafna nies jaraħu huwa biċċa nemlu għafġu. Tifhem il-punt dik hija kolonja tagħha. Ġifieri l-Animal Kingdom there again kulħadd għandu l-irwoli tiegħu. Għalhekk inti ma tistax tħallat ċerta affarijiet u għalhekk ir-razzett huma ma jistgħux jiġu mħaltin, ifhem billi tiltaqa' ma' bniedem Afrikan u tmur tuħu bera tej u tuħu fl-ixkun birra, so far so good. Imma meta mbagħad jiġi jkollok ċerta tip ta' taħlit u speċjalment ta' influss, għax imbagħad dik hija problema oħra li mhux ġast għandek wieħed u tnej u tlieta u sitta u 10, issa għandek influss, għandek a smash of cultures. U mbagħad ħaniġu f'sitwazzjoni fej tidħol il-liġi, fej kif qegħdin pereżempju Belfast, illi l-pulizija they need to take a stand. Jew ħajjaħduha kontra nieshom, jew ħajjiftħu n-nar kontra nieshom, jew ħajjiftħu n-nar kontra l-oħrajn. Ġifieri it's not an easy position for them. Qed tifhem, ġifieri there again mhux problema ta' individwu jew grupp ta' xar minn nies. Hija problema ma jkun hemm l-influss. L-influss. Imma x'ikun hemm influss f'daqqa jew anka fis-sens. Ħanamluha nikkwantifikawha in numbers sewwa Malta u 100,000 ruħ. Whatever. Sewwa. Jekk ikonna fostna 25,000 Afrikan. Hija hekk hija problema, hija problema minħabba li huma
ta' razza differenti jew għax huma kultura differenti. Mela, fil-bidu l-problema hekk bdiet. Il-problema bdiet b'dajsa waħda. Fil-bidu net, meta bdew diħlin, fimt tkun da u tidħol dajsa. Diment li huma jibqgħu contained, ma jkunux exposed għal ċerta affarijiet fil-pajjiż, bħal pereżempju votazzjonijiet, ċerta postijiet influenti. U jkunu minimal, gruppi żgħar, mhix daqshekk problema, però jekk inti tesponihom, ittihom l-istess drittijiet, ittihom l-istess vantaġġi, ittihom l-istess benefiċċji, ittihom l-istess drittijiet li għandna aħna, hemmhekk tibda tinħoloqlok il-problema. U għal diversi raġunijiet. Huma ħajjiġbdu għan-naħa tagħhom. Ma hija problema kulturali u hija problema bioloġika. Għawet nsaqsik. Eżempju, jien kont niftakar il-Normin jgħid ħantik eżempju estrem. Kien jgħid nibatu lura, imma anke jekk hemm Maltin miż-żewġin iswed jitilqu magħhom bit-tfal tagħhom kollox. Isma'ni, mela. Hija problema. Jekk ħadd tidħol fil-kunċett tar-razza, ir-razzi huma differenti. Ir-razzi huma differenti li toqgħod illum il-ġurnata minn qatra dem ituk portrait ta' bniedem illum il-ġurnata, ġifieri aħseb wara razza bej oħra. Oh, okay, come on, let's face it, it's the truth. It's a harsh truth, but it's the truth. Right, ġifieri huma differenti, u mbagħad meta jkollok ċerta tip ta' taħlit ta' razzijiet, titlef l-identità tiegħek, il-kultura tiegħek u l-privileġġ kemm tagħna u kemm ta' dak li titħallat miegħu. Ejja ngħidu l-affarijiet li huma fatti li hemm differenzi hija xaġa li kulħadd jafa, għalhekk hemm l-eżempju klassiku li fl-Olympic Games nies li huwa mill-Afrika għandhom tendenza li jerbħu ħafna iktar minn mhuwiex. Eżatt. Xi ħaġa issa jekk ix biżejjed differenti li ssejħilha razza oħra hija argument ieħor. Imma li hemm differenzi hija ovvja. Eżempju, hemm każ klassiku ieħor li hemm ħafna percentaġġ kbir ta' talassemia f'nies li ġejjin minn discendenza lodija. Ġifieri differenzi vera hemm. Aħna qed niddiskutu jekk dawk id-differenzi u x'ta' min jibqaw kulħadd fis-sens. Jiena kont nifhem l-argument ta' Normi kien jgħid Madonna din insalvaw Żinġ tal-Patagonja. Ma nsalvaw xi razza bajda. Li għadu relevanti. Bioloġikament hemm relevanza fih għax aħna nagħmlu minn kollox qed nippruvaw inġibu il-Tasmanian tiger mill-liġi estint u d-dodo mill-liġi estint u dalet jagħmlu tal-kolossil bħalissa. Allura hemm valur li iżomm id-differenzi fil-bioloġija umana? Ħanejlek. Ħanerġgħu naqbżu lura n-natura. Aħna waħda mill-problemi li għandna l-Ewropej illi tant kemm ġejna mbevuti bil-filosofija ta' anti-nature illi jekk ir-razza bajda titlaqa, we will not survive. We will not survive għax tant kemm ġejna aħna kondizzjonati illi f'kuntest ta' survival of the fittest ir-razza bajda titlifa. Għax tant kemm aħna sa da kif kienu jgħidu fi żmien l-Imperu Ruman, good times create weak men. Fil-fatt l-Imperu Ruman ġaralu wara diversi snin ta' kajmanezza, ta' blaġliet u da, they have created weak men. Fil-fatt mbagħad spiċċa tfarrak. Ġifieri, ir-razza bajda Ewropea spiċċat f'punt. Illi ħadd ieħor qed juża the way of nature, as nature intended them to do, and intended us to do. Illi l-ewwel ħaġa, it-tfal huma jiġu jitnejku jekk għandhomx minn fejn jitmawhom il-uliedhom, għax in-natura qaltilhom ibqgħu ġibu, għax in-natura dik hi. Mela they are outbreeding us. Għalax nagħmlu naċċettaw l-Afrika kollha, aħna daw kollha jkollhom 8, 9, 10, 15, 20. Edrajt li sew għax in-natura, that's what nature intends. Fim, u l-bniedem abjad moħħu għax m'għandix biex nitma' tfal illum il-ġurnata
Fimt l-ispiża li, which is true. Ġifieri huma they have completed nature's way. Illi baqgħu jibridjaw għax dik hija natura. Qed tifhem? U dan u hekk. Apparti minn hekk huma jgħixu b'modi illi as nature intends them to do, illi huma fiżikament b'saħħithom iktar minn llum il-ġurnata, x'illum il-ġurnata kulħadd jibża jaqbad arma u jiġġieled, nidem abjad kważi tista' tgħid, huma f'dawk il-minoranza u biex jagħmilha xi ħadd irid ikun hemm spark. Fimtu mbagħad joħroġ kulħadd. U huma apparti minn hekk, they are capable of using everything as an arm. Għax huma baqgħu jgħixu hekk, as a weapon. Huma baqgħu jgħixu hekk fit-tribujiet u anke f'ċerta pajjiżi tagħhom illi zok jaf jużaw bħala arma, weapon. Ġebla, illum il-ġurnata huma ftit nies illi jikkejterjaw għal dal-affarijiet for survival, huma l-Ewropej kemm jikkejterjaw dik for survival. Huma they are survival experts. Li aħna neħduha for granted fis-sens. Huma they are għalhekk. Bil-welfare state u hekk fis-sens. Għalhekk aħna jekk niġu f'punt fejn ma nistgħux nagħmlu mod ieħor. U għalhekk irridu nilqgħuha minn issa di, għax jekk niġu f'punt fejn ħajkonna niġu survival of the fittest, we will lose it with them. 100%. Allura, darba kelli taħdita Mariki. U daka japproċa s-suġġett ta' spiritualità. Dak immaġina, u għalih id-dinja tagħna hija konxja. Jiġifieri daw iċ-choices li n-natura tagħmel ma tagħmelhomx b'kombinazzjoni, ma ejja nħalluha dik. U l-argument tiegħu kien għaliex hawn influss ta' razzja oħra mill-Afrika fl-Ewropa. U beda jirraġuna. Issa, forsi tagħmel sens forsi ma ħanajdilek biex inti perspettiva oħra. Li peress li aħna bħalissa għandna tendenza li t-temperatura tola, in-nies li qabel kienu fl-Afrika irdu jitilgħu il-fuq biex għax aħna it-temp tagħna ħajsir it-temp tagħhom. Il-naħa tagħhom ħassir sħana biex tikber u tgħix, allura għandhom bżonn jimmigraw il-fuq. U skontu dik hija in-natura tagħmilha b'mod konxju biex l-umanità titkattar. Jiġifieri jista' jkun li l-argument huwa parti mill-proċess naturali li aħna nitħaltu ma' razza soħra. Jekk mullura fi żmien ftit kienu mhux ftit ngħidlek qas kien hemm taħlit ta' razzez. Ma kienx hemm għax kieku llum m'għandniex li għandna. Fimt, ma kienx hemm. In-natura hekk ġabitna distinti bil-personalitajiet tagħna, bil-kwalitajiet tagħna, bil-karatteristiċi tagħna, bit-tajjeb u bil-ħażin ta' tnejn li huma x'aħna kkumparajna s'issa l-Afrikani. Għax effiċjentana ta' għalhekk jiġifieri. Għalhekk u hija waħda mill dak, imma ħadd għandu l-karatteristiċi tiegħu. Fehmt, jiġifieri jiena mhux qed ngħidlek their characteristics are wrong or they are bad there again. Sempliċiment differenti. Naħseb l-argument tiegħek hu li werti talina li nsalvaw ir-razza bajda skemm werti tali u li salvaw ir-razza sew. Eżatt. Sewda. Biologikament, naħseb kulħadd irid jieħu d-deċiżjoni speċi tgħid isma' dan huwa valur li jiena napprezzah jew valur li jiena ma napprezzax. Di problema oħra, daħlulna l-guilt complex. Daħlulna. Malta ma tinħas daqshekk, ovvjament għax aħna fil-verità qatt ma kellna imperu, però l-Ingilterra tfal tal-iskola jgħalmuhom. Il-ħażin kollu tal-imperu Ingliż. Però it-tfal ma jafux jirrispondu. Għax kieku jien nirrispondihom ngħidulhom daw kienu jiġu mibjuwajn slaves minn nies bħalhom. Mhux l-abjad kien ibjuħ, l-abjad kien jixxihom. Però mibjuwajn minn Afrikani bħalhom. U kien hemm bojot skjavi wkoll ġifieri illi daħluhom dil-mentalità l-imperu Ingliż kien ħażin. Sedek hemmhekk hemm argumenti ieħor ukoll, fis-sens ejja nassumu li vera sar il-ħażin. Taf kif issa jiena għandi tort jekk għall-buż nannu tiegħi kien jitrejdja bis-slavery, x'ħan għamel.
Huma daħlulhom il-guilt complex għax huma bojot. U jekk tħares lejn l-Afrika, posthom ir-Rodezja u South Africa u dan, kienet tiffunzjona ħafna ħjar meta kien hemm il-bojot milli kif tiffunzjona issa. Ħaġa mija f'sejf xejn. U kienu jieklu kollha, u issa mitu bil-ġuħ. Apparti, ma nafx hekk x'qed ngħid għax-xata, fil-każ korreġini. Ma nafx vera, ma apparentament fej l-lum ngħidu South Africa. Sa mhux biex niġġustifika ebda fatt li smajt li essenzjalment hemmhekk ma kienx hemm nissu qed joqogħdu. Le, ma kienx hemm. No. Dika skoprija Van Riebeeck l-ewwel u mbagħad niżlu huma l-oħrajn jidhirli li Van Riebeeck Dutch. Mbagħad niżlu huma dak, però anka jekk tara l-film Zulu illi antik ta' jidhirli li 70s. Meta l-Ingliżi jagħmlu the last stand kontra Zulus, that very small number of British troops illi ħaduha kontra dak in-numru enormi ta' Zulus. Dak hemmhekk propja tal-bojot kien, iż-Zulus jew 20 sena wara. Fehmt ġifieri l-Afrika hija kbira, hija vasta u hemm Afrika hija mhux kbira, hija n-nisa qas jimmaġinaw x'enormità. Hemm postijiet fejn għadhom laqqas huma skopperti sissa. Jiġifieri ħantik eżempju ieħor iktar lampanti ħalli ma niddiskutux l-Afrikani biss. Għax North Sentinel Islands. Dan għall-Gvern Indjan għallhom isma' tidħlux hemm. Għax jekk ħadd tidħol at your own risk. Umbagħad, għaliex għax daw baqgħu as natures intend them to be. Baqgħu letteralment naħseb mawx post iktar pur minnhom. Għax daw qatt ma tħaltu. L-ewwel ħaġa huma protetti minħabba l-marti li jistgħu iġibu magħhom. Tant huma iżolati li kapaċi għandhom affarijiet li aħna qasna. Però daw they are very hostile. They are very hostile. Illi jekk tersaq lehom, tupp fleġġa tara, ma tarax balla 9mm, jew .45, jew 38 special, jew .22 short, fleġġa tara, mur ikkonvinċihom, mur bat erba' jagħmlu l-hom il-liġijiet u wara tikkonvenċihom x'għidhom għax daw tajbin. Qed tifhmu l-punt x'inhu, għalihom dak tajjeb, dak jafu. Għana li kif tgħid da tajjeb, isma' compare, għandek din u għandek din. Aqta l-linja, by definition, ma tajlix moralità li, by the truth, li mi tajba u li mi ħażina. Mhux hekk Malta għandna eżempju wkoll, eżempju forsi ħanajt kazzata ta'. Ma Malta tista' tiżżewweġ mara waħda. Għax hekk tajjeb. According to who? Ħalli għalli jena żgur ma tkunx kapaċi. Mhux il-punt, u il-punt u iva. Imma għas jgħidu għaxek tajjeb liħor ħażin. Ħażin għalla. Ma x'inhi ħażin? Give me a definition of something that is wrong. Mbagħad ftit kilometri l-isfel tista' tiżewweġ erba'. It's down to perception. Everything which is considered good or bad is down to perception. Fim, jiġifieri daw, ħanneġa fuq North Sentinel Islands. Mur ikkonvinċihom illi toqtol lil ħaddieħor li ġi biex ikellmek huwa ħażin. Mur ikkonvinċihom. Ek huma ek. And rightly so, they want to think that. Jiġifieri il-verità u iktar mill-verità it-tajjeb u l-ħażin, it's all down to perception and perspective. Nietzsche, you have your way, I have mine. As for the right way and the only way, it doesn't exist. Ekku. Seb konklużjoni tajba di wkoll. Għalek rajtilek jien. Li nistgħu nibqgħu wasada fil-ħodu ta' jien għajdon fajn. U nistgħu nibqgħu sejrin għax. Le, naħseb ġibna eżempji ċari ħafna ta' dak li għalina u tajjeb u ħażin għal ħaddieħor jista' jkun totalment
differenti, jo. U naħseb illi għankun kontroversjali iktar mill-li għatkod dal-podcast. Le, naħseb. Ifhem, aħna fl-aħħar mill-aħħar dan it's a thought exercise fis Ejwa, le. Ma tagħti perspettiva oħra lin-nies, fim tal-min jisma'na forsi. l-viewers tagħna konvint li lesti għal dawn l-affarijiet. Għax hemm ċerta livell ta' Anzi, kultant, mhux kultant, most of the time, huma jgħalmuna. Aħna għandna komunità aktiv ħafna u jibatunna ħafna nisma' dikek, stjalla. Ara, jien l-spark tiegħi kien mill-ewwel podcast magħkom. Filina minn hemmhekk ġejt espost għal public light. Fimt minn hemmhekk ġi segwit ħafna. Iwa, ġi segwit ħafna. ħafna. U isni minn hemm bdew jinfetħu l-bibien għal-other invitations, jiġifieri. Sa di xi ħaġa personali l-ejk. Għajdi. Naħseb qed tagħmel għandek talent, ġifieri qed tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. Naħseb qed jirnexxielek tikkomunika xi ħaġa li fil-passat kienet qed tiġi komunika ta' ħażin, ħankun onest. Jiġifieri ma naqblux kollox, ovvjament. Iva, ma dak. Jena qasmi jien nifsi, ma naqbel kollox. Ġifieri, imma naħseb naġġardan jsejjer fi triq tajba, ġifieri. Naħseb anke meta segwejt id-dibattit li kellek tal-Broadcasting Authority. Naħseb kont effokat ħafna u naħseb wassalt il-messaġġ tajjeb. Ma m'għadux iż-żmien, ħankun onest, m'għadux iż-żmien ta' żmien l-ewwel ta' 2008 li m'għadux dak iż-żmien. No. Hemm bżonn mod ġdid u naħseb qed jirnexxielek tasal għalih. Il-voti mhux dejjem jirriflettu dak li wieħed. Ħankun onest, ħafna drabi biex tgħallem ħum il-podcast tagħna. Dan ftit biex irranka, għax inti trid. Issa qed tiekol ikel, eżempju meta toħol fwiet l-ewwel darba. Ħattomu ħażin. L-ewwel darba tgħid għall-Madonna jaqda x'inhu. Bat tibda tgħid mosti għandu xi ħaġa li ikel ieħor m'għandux, tibda tidra u ċertu affarijiet huma hekk. Huma hekk. U hija parti mill-proċess u m'għandekx għalfejn taqta' qalbek jew toħodha kontra. Kif ħadd inti ċertu affarijiet it takes generations. It takes generations. I'm happy with what I have achieved, ġifieri I managed single-handedly waħdi to deliver the message. Waħdi fis-sens għandi tim ta' nies miegħi, però on camera kont waħdi. Alright, li at 24 years old jien kif għad qabel, intfajt ma' ġganti għax fejja ġganti għax għandhom iktar esperjenza minni, u ċellenġajtom ukoll. U ma ddejjaqx. And I'm proud of it. Sa għadek kif ħaġa l-esperjenza m'hemm shortcuts għalija, ġifieri. ħaġa li tġibha ma' żmien. Però naħseb illi ma' young age, issa di tista' tkun illi forsi mhux biex niftaħar imma bil-livell ta' qari li għandi forsi jista' jkun li għanditni anke biex nikkawnterja ċerta argumenti tagħhom. Definitely. Jista' jkun ukoll. Jista' jkun dik. Però yes, I'm proud, I'm going to stay as Imperium Europa leader u għall-MEP elections ukoll we are going to be there, ġifieri we try to. Dik logħba differenti, Ejja logħba differenti ħafna. Illi l-Malti jasal jivvutalek iktar u għandek oħra, ifhem, di problema oħra li ma telekx fil-bidu. Malta pajjiż daqstikka distretti kollha għalija ma tagħmel sens. Qabel Malta maqsuma f'ġiex distretti kienet, A and B. Jiġifieri dik hija problema oħra. L-MPs għandek tajjeb għax għandek distrettijiet li huma Malta għawdi. Anka il-mod kif tikkomunika l-messaġġ differenti, eżempju, inti bdejt issemmi door to door għalija jew fakki. Tittallab il-voti taqaf dak il-livellu. Għallu li ħabtu l-bibien u ma jiftħulhomx ta' ġifieri, jittawlu hekk mit-tieqa u ma jiftħulhomx. Għannejk għal-vot fis-sens. Uj, għażulek telefon li ma ċemplu lix. Asli li ostja ġifieri. Imma naf il-min għamluha, issa naħseb jafu n-number ta' minu, ġifieri jgħidulek da. U l-bib ma ħabtuħx laqqas jgħidulek. Isem partikolari, taf kif? Ġinti fil-reġistru elettorali kun jgħu. Ġeg mawx ħafna eman cross għu għal-endoni. Krossaw ħafna li jiġu minni imma kollha. Bela, tal-aħħar, għadek hemm semmejt tal-MPs. Ġifieri ħadd idħollha bir-ras.
Ejwa, reġaw għal-qulna l-Facebook page, f'xar il-nexxi li naqbes 3000 follow. Il-Facebook page tijak. Tal-Imperium. All right. Dik reġaw. X'inhi raġuni ma? Goes against our community standards. L-għadat li għaddit l-elezzjoni, ġifiri l-elezzjoni Sunday, actually, ma Monday, Tuesday għal-qwilna morning. Tuesday morning. Għal-qwilna, ġifiri, Twitter issa, l-email għadu l-istess, eman.cross.ie@gmail.com u TikTok, ġifiri. Twitter X issa, mux Twitter. Kuħat Twitter jgħidu, Twitter għadin għajdu. Fimti ġifiri, I'm there u koll. Għaxen il-post għadhom Twitch, tajdhom X's. Whatever. Dak, u platform ġdida. Naħseb taf bija għanti, geb.com. Geb Social. It's like Facebook taħdem eżatt. It's owned by right-wingers, bla ċensura ta' li però Malta jekk hemm xar accounts ta' nies Maltin hemm ħafna ġifieri. L-istess bħal Twitter, għaw Malta. Ejwa, Malta, Facebook, ostja. Ejwa. Ġifieri, kull sekonda li tgħaddi fuq Facebook qed jibda jiddispeċini li għandi account għax sar wisq. L-ammont ta' fake accounts fi żmien l-elezzjoni li ġew kreati u ġew attivi huma incredibbli. U anka il-level ta' diskussjoni fuq Facebook. Le, ma unfortunately to get the message across you need it għaw Malta. Għara l-Amerika mux da' sekk b'saħħtu, l-Amerika għadhom jizaw il-forums, istija palma kena Viva Malta aħna. Mela, jieġbun il-forums, Le, tajjeb. Għax inti għandek mod twassal il-messaġġ u m'għandek arkivju. Facebook, ktib ħaġa. Eżempju ġili jgħidu li għax ma tellax l-episodju tal-podcast fuq Facebook għax jaraw iktar nies. U jaraw 3 iem u jintilef fil-black hole ta' l-imbarazz kollu li jem. Ta' fez not biex tibni komunità, it's not the way. Għax inti tit-komunità. Muxek, u għaxseb anke intom fis-sens. Le, miexek kifem, miexek, pero issa mux problema ġivira, għax issa bdejna l-website, bdejnieħ, takes time, għanejlek, bdejnieħ, u website it's difficult to take it down, for them to take it down. Ma xekker tkun hemm xi DDoS attack jew hekk fis-sens. Fimt. Allura ħajkun hemm isu blog ukoll, kulħadd jikteb lil Madonna jrid, u mbagħad sintendi nibdew nixxerjaw għal Facebook. U hekk we bypass the Facebook itself. Minn hemm u minn hawn hemm għan isib mod kif jibbypassja s-sistema żgur. Grazzi, Eman. Grazzi, Mirko. Nawguralek. Nerġa' niltaqgħu żgur. Meta tid. Thank you, Ġbin.